104 studenti li jattendu korsijiet tal-IT mal-Grupp Domain igradwaw fuq livell ta' baċellerat u anki dak ta' masters. Isħab uffiċjali ta' din il-kumpanija hija l-Università ta' Hertfordshire u għalhekk dawn l-istess studenti jieħdu l-istess digri da' se kieku studjaw fl-Ingilterra. Il-prinċipal tad Domain Group Nicolas Kallus qal li l-industrija tal-IT il-ħin kollu qed tinbidel u għalhekk dejjem ikun hemm il-bżonn ta' ħaddiema aktar speċjalizzati. Inħolqu rows speċjalizzati ħafna. U llum spiċċa żmien li wieħed jikkwalifika fl-IT bażikament mod ġenerali f'kollox u mi speċjalizzax f'settur partikolari tal-IT. Fil-fatt għataw ħafna nies barranin jaħdmu għaw Malta fl-industrija tal-iGaming propju għaliex ċertu specializations għadhom mhumiex qegħdin jiġu jintlew. Domain Group flimkien mal-Università Ingliża qed joffru għall-ewwel darba Masters in Business Intelligence, kors jħarri studenti biex permezz ta' teknoloġija jkunu jistgħu jgħinu nies f'intrapriża fid-deċiżjonijiet li jieħdu. Nicolas Kallu spjega li dan it-tip ta' xogħol fl-IT f'Malta ħadd ma kien speċjalizza fih, iżda fi ftit xhur oħra meta dawn jiggradwaw il-folja se tinqaleb. Pa' students tagħna li gradwaw, ħut minnhom jaħdmu Malta fis-settur tal-IT u ħut minnhom jaħdmu anke barra minn Malta f'diversi setturi tal-IT. Kif nafu l-IT industry toffri mobilità tal-persuni kemm biex jiġu Malta kif ukoll Maltin iborru barra minn Malta. U tajjeb wieħed jgħid ukoll li l-industrija tal-IT hawn Malta illum il-ġurnata żviluppat bħala waħda mill-pilastri ekonomiċi tal-pajjiż. Il-Ministru l-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo spjega kif it-3 snin li ġejjin il-Gvern għandu mira li l-44% taż-żgħażagħ li mhux jistudjaw ikunu fi programmi ta' taħriġ jew fi skola edukattiva jew inkella jaħdmu.